Il-merħba bil-frijej tal-palm. Dan mhuwiex ġest kwalunkwe li laqa l-Kristu f'Ġerusalemm. Kien ġest mixtieq imma mistur minn ġenerazzjoni għall-oħra tal-poplu Ludi. Il-palm li sa minn mijiet ta' snin qabel fissra dan il-poplu rebħa mill-battalja. Hekk fissret daħlet Kristu għal niesu. Rebħ, salvazzjoni. Fl-aħħar wasal dak li jenna nistennew. Mhux ta' bxejrin tiżġed wasalna, li t-tifsira tagħha inbidlet mal-medda tas-sekli fil-ħajja tal-poplu Ludi. Min jekk jogħġbok salvana, għalajta ta' tifħir. U kif daħal, mhux fuq żiemel li spiss jintuża taqbida, imma riekeb felu ta' ħmar. Eku tad-dilka ta' Salamun bħala sultan. Eku tal-profezija ara. Is-sultan ġej għandek ġust u rebbieħ, umli u riekeb fuq felu ta' ħmara. Issa, Kristu jterraq bħala sultan. Mhux bi vjolenza, imma fi proposta umli li għax jien liberu nista' niċħad jew nilqa'. Fil-battalji li għaddejt u għadni ngħaddi minnhom. Qalbi, tilqgħu bil-frijej tal-palm.